So, you want to your screen, share. All right, Mela. Ħankun qed nurikom xi iktar milli kliem xi stampi meħudin minn dak tip dawn huma fil-fatt meħudin mill-ktieb ta' Cremona, ma anke stampa interessanti ħafna hija din. U l-istampi huma importanti fil-fatt hemm branch sħiħa hemm fera sħiħa tal-antropoloġija li hija visual anthropology, jiġifieri aħna forsi bħala kultura tal-ponent namlu nenfasizzaw ħafna it-testi, imma fil-verità hemm ħafna li nistgħu nieħdu minn affarijiet oħrajn fost oħrajn mill-arti u mill-istampi. L-istampa li qed nuri x'imuri xi affarijiet li qegħdin taraw. U għal-main guard il-bert, eħe, dawk fil-fatt miex ċara jekku miex verament xi tribù Afrikana, jew probabilment jista' jkun ukoll li jkunu eħe jafhuma Maltin libsin ta' tribù Afrikana li fija d-defisa hija interessanti, jiġifieri poplu kolonizzat qed jilbes ta' poplu kolonizzat ieħor. Illum il-ġurnata naturalment titqis kieku bħala xi ħaġa biex aċċettabbli li inti anka fil-fatt anka dal-aħħar kien hemm dibattitu meta kien hemm produzzjoni lokali ta' Otello fuq blackface, il-fatt li il-mod ta' kif inhi marbuta mhux sempliċement kwistjoni tal-makeup li xi ħadd jagħmel makeup biex jiskura l-ġilda ma anka il-mod ta' kif popli sħaħġew rappreżentati. Eħe, dak huwa fatt interessanti hemm isfel. Eħe, hemm misfin għaddej, jiġifieri eħe misu xi ħadd li besta xi forma ta' clown eħe u qegħdin jisfnu hemm raġel u mara, jiġifieri hemm misfin għaddej. Elementi oħrajn importanti jiġifieri hawnhekk għaw il-militar li qegħdin hemm qegħdin preżenti huma qegħdin jagħmlu xejn, imma qegħdin jagħmlu ħafna sempliċement billi jkunu preżenti. Jiġifieri mhumiex qed iwaqfu l-avvenimenti jew hekk, imma il-preżenza tagħhom tinħass. Hawnhekk qegħdin naraw li fuq tal-bini kif għatem l-iljun u l-unicorn. U interessanti anka, għannu tajtuwa forsi darba li misli tkunu hemm, innotaw li hemmhekk hemm żewġ ħilmiet li jisu għal-politika tal-Ingliżi f'Malta kienu importanti ħafna li huma l-klimmelli tensju mamur. L-imħabba tal-Maltin jiġifieri l-Ingliżi sa ċertu punt irnexxilhom jibnu dal-mit. Li bħalkull mit għandu element ta' verità fih, imma jkun hemm ukoll elementi oħrajn jiġifieri. Apparti l-element wieħed jiġi prominenti ħafna, elementi oħrajn jiġu moħbija. Bażikament il-kunċett ta' militanzi mamur kien li il- gvern koloniali Ingliż kien jiġustifika l-kolonializmu tiegħu mhux kif għamel postijiet oħrajn bħala invażjoni jew bħala takeover jew bħala impożizzjoni, imma f'Malta anzi huma kienu jiġustifikaw li qegħdin hawn għax intalbu mill-Maltin li jiġu hawn. Illum il-ġurnata hemm diversi perspettivi ta' kemm hu veru li ġara hekk, biss naħseb l-iskola probabbilment kollha jinkluż tal-limna li kien hekk, jiġifieri llum il-ġurnata qegħdin naraw perspettivi differenti. Apparti minn hekk, jiġifieri hawnhekk għandek dak il-kliem li għalkemm ma jidhirx huwa sinifikanti li qiegħed hawnhekk taħt l-iljun u l-unicorn ovvjament li jirrappreżenta l-Imperu Ingliż.
u l-Ingliżi edin aw fuq. Jiġifieri it-toroq huma tal-Maltin. L-festeġġamenti huma fejn qegħdin jipparteċipaw il-Maltin, apparti naturalment il-forzi tal-ordni. L-Ingliżi qegħdin jiħarsu imma b'mod distaccat. U fil-fatt nibatilkom ukoll il-link għall-artiklu ta' Dr. David Zammit li jiħares lejn account fiktib indirizzat għat-tfal Ingliżi ġifieri fejn jirrakkonta parti mill-istorja seħħ f'Malta fil-żmien il-Karnival u dawn it-tfal missierhom jikkonfizzjal tal-Ingliżi qegħdin jħarsu mill-gallerija naturalment jiġifieri qegħdin jaraw il-Karnival għaddej ma bl-istess mod distaccat li qegħdin naraw hawnhekk. U jaraw il-missierhom ġej ġgajt għad-dur miegħu u dawn jinkwetaw fuq jekk mhux jagħmlulu xi ħaġa u għalbidu jibdew jinbuttawh imma huma jirritaljax u t-tfal qed jgħidu madan kif mhu qed jagħmluhom xejn. U qisu wara ftit tal-ħin li speċi raw li dan ma reaġixxiex u li qisu ftit kif b'element bi-spirtu sportiv. Anzi wasluh sal-bib tad-dar tiegħu u dan daħal u qed jikellem lit-tfal u t-tfal jgħidulu ma inti kif m'għamiltilhom xejn speċi għandek. Għandek il-mezzi ġifieri hemm ukoll din narrattiva tal-poteri, ġifieri hu vera kellu l-poter jagħmel ħafna affarijiet. U jispjegalhom li speċi din hija tradizzjoni tal-post li they meant no harm li saret fis-spirtu pożittiv, eċetera. Ma f'dik it-tolleranza hemm ukoll il-ġustifikazzjoni ta' dak il-militanzi magħmur, jiġifieri li il-gvern qed ikun benevolenti u qed jipperpetwa nifsu. U Cremona bl-istess mod tħaresejn il-Karnival kif ġi adottat mill-gvern Ingliż bħala xi ħaġa li ttolleraw fit-tolleranza tagħhom. Zammew il-claim għal-poter tagħhom. Fi rigward ta' distinzjonijiet lokali, hawnhekk qegħdin naraw xena minballu li kien jisir primarjament mill-familji sinjuri u nobli li kienet jisu forma iktar aċċettabbli tal-karnival li kien jisir għall-familji sinjuri. Mentri hawnhekk qegħdin naraw aspetti ta' karnival iktar rurali, f'dal-każ huwa l-karnival tax-Xewkija. Fejn għadha ssir żifna magħrufa bħala l-kumitiva li hija forma ta' żifna qisu forsi iktar familjari ironikament mal-forma Ingliża tal-Maypole li jiġifieri hija forma ta' Maypole dance imma hawn Malta flok isir fl-ewwel ta' Mejju ssir fil-karnival. U diżifna hawnhekk qegħdin nurikom il-qoxra ta' ktieb ieħor li huwa minn antropologa Olandiża li wkoll għamlet ħafna xogħol Malta. U fost l-oħrajn Malta għandna diversi versjonijiet tal-ħrafa ta' Cinderella. U nġabru versjonijiet differenti minn mill-folkloristi l-iktar famużi li huma xhom Manuel Magri u Berta Hill. Taħt ismijiet differenti, jiġifieri fil-verzjoni ta' Magri jisima Germuda, fil-verzjoni ta' Stumme jisima Germuda Zermuda Germuda, verzjoni oħra jisima Ċiklenfusa. U Veronika Vien irnexxiela ssib persuna li għadha tagħmel ir-rakkonti llum dil-persuna mietet. Li kienet rakkontatriċi minn Għawdex. U jiġifieri kienet l-ewwel waħda li sabet ħrafa oħra li ma kienet ċenkidbet jiġifieri.
u fil-versjoni li ġabred fin fejn Cinderella tissejjaħ il-Germudija waħda mill-aspetti li toħroġ hija diż-żifna tal-kumittiva, jiġifieri l-ambjent tal-karnival jippermetti biex issir il-laqgħa mal-prinċep. Li interessanti ħafna fuq il-ħrafa li ġabred vin forsi mhux daqshekk relatata mal-karnival b'mod speċifiku, hija istess issejħi la verzjoni pjuttost femminista ta' Cinderella, fis-sens li Cinderella tradizzjonali ġeneralment għandha xi għajnuna soprannaturali. Ħafna drabi fil-verzjoni li qrajna hija l-Fairy Godmother li tajna. Verzjonijiet oħrajn taf tkun xi ruħ jew xi spirtu ieħor. Fil-każ tad-verzjoni partikolari tal-ħrafa, Cinderella m'għandix għajnuna, jiġifier dak kollu li tagħmel il-Germudija tagħmlu bir-riżorsi tagħha, jiġifier f'dak is-sens turi wkoll ir-resourcefulness ta' l-nisa ħafna drabi kellhom speċjalment f'ambjent rurali fejn ħafna drabi kienu iktar attivi milli fil-bliet u ironikament. U hija aspett interessanti u parti mill-istorja isseħ f'diż-żifna tal-kumittiva. Sal-kumittiva għandha elementi interessanti wkoll li wkoll huwa forma ta' ritwal ta' inverżjoni. Naturalment element fis-soċjetà huwa l-element tal-gender u ġeneralment fis-soċjetà tal-punent it-tendenza hija li we are very binary, jiġifieri li nirkonoxxu żewġ ġeneri biss. L-idea ta' third genders fil-punent hija idea pjuttost reċenti, mentri kulturi oħrajn kellhom ideat iktar komplessi minn ħafna qabel. Biss xi ħaġa li tiġri fil-karnival hija l-inverżjoni tas-sessi wkoll. U f'din fil-kumittiva tradizzjonalment kienet tinżifen, jiġifieri sa ftit ta' żmien ilu kienet tinżifen bejn dawk li mad-daqqatajn jidhru li huma irġiel u nisa, imma fil-verità jkunu irġiel u irġiel libsin ta' nisa. Kien hemm moment fejn in-nisa ġew inklużi, allura ġiet fil-verità sifna bejn irġiel u nisa, u dak l-element jisu trasgressiv intilef. Illum il-ġurnata reġgħu ġabuh billi tinżifen bejn irġiel li b'sin ta' nisa u nisa li b'sin ta' irġiel. Jiġifieri il-polaritajiet xorta jiġu jżommu. U dan huwa eżempju ieħor ta' kif ritwal jisu jinbidel matul iż-żmien, jiġifieri minn banda jisu imbidel biex jekun iktar inklusiv, biex jista' jinkludi kemm nisa kemm irġiel. Imma sabu mod ukoll kif dik it-trasgressività tinżamm. Xtaqt nurilkom xi xeni jekk għandna l-ħin għatfadlilna jisu kwarta. Xtaqt nurilkom xi xeni minn dal-karnival. Nista' nibgħatilkom il-link ħalli tkunu tistgħu taraw kollu. Huma xeni minn karnival tal jidhir li hemm is-sena 1928. Fil-fatt kif qegħdin naraw il-politika u s-satira kienu hemm. L-element funebru u koll li jiġifieri dak
dawn ħafna minnhom qegħdin juru b'mod satiriku kwistjonijiet politiċi ta' dak iż-żmien. Issa reġa' ddaħlet eħeftit ta' snin ilu. Dan nibatilkom il-link tal għax ma nixxans naraw f'kollu, allura qed nurikom ftit siltiet minnu. Imma huwa dokument interessanti ħafna bħala. Iva, huwa filmat ta' xi kwarta jiġifieri. 1928 hemm miktub. U l-filmat oriġinali għandu s-sound, ġifri għal xirraġuni mux għet jihdem s-sound għonek, imma. Ekku, u appunt interessanti ħafna li ħafna drabi eħe l-karnival jisna mdorin narawħ pala festa ta' tfal, mentri għonek edin naraw li fil-verità, anzi, iktar edin naraw adulti mill-li tfal fil-verità. Mada, dawk kienu xi xeni. Mela dawk kienu xi xeni. Issa dawn huma xeni minn karnivali naturalment. Sorry, dak fil-fatt huwa wieħed mill-waħda mill-karrijiet satiriċi nsejt li ma sena dan imma naturalment l-ewwel nofs tas-seklu 20. U anka l-attendenzi jiġifieri jiena li hija xi ħaġa li tissorprendini ħafna f'dar ritratt huwa l-ammont straordinarju ta' nies li hemm. Ma kienx hemm social distancing. Dawn huma ritratti kif għattilkom l-ewwel ritratt spjegajtu għax użajtu bħala sfond fil-bidu tat-taħdita huwa waħda minn dawk il-maskri tradizzjonali ta' ħalaxa li s-sabiħ tagħhom hi li l-ewwel darba li sirt naf bihom kienu xi ħaġa li kienet kważi xi ħaġa li ma jaf biha kważi ħadd jiġifieri. U llum qed jerġgħu jisiru n-nies qegħdin iħossuhom ukoll komdi biżejjed li anke jinnovaw. Jiġifieri jagħmlu l-innovazzjonijiet tagħhom fil-waqt li jżommu l-istruttura tradizzjonali ta' dawn il-maskri. Fil-ritratt t'isfel huma tfal tal-iskola minn ħalaxaq stess li bħala proġett għamlu dawn il-maskri, jiġifieri sabiħ kif xi ħaġa tradizzjonali reġa' tingħatat ċertu importanza. U dawn huma xeni mill-karnival tan-Nadur jidhirli. Kif? Dawn reċenti iva, dan pereżempju huwa tan il-propost bejn Malta Għawdex, Pilatus Bank, Trump pjuttost attwali għalkemm huma ta' xi sena jew sentejn ilu dawn ir-ritratti, Donations for the Wall. Ekku, jiġifieri is-satira mhix biss fuq il-politika lokali, imma anka tasal fuq il-politika internazzjonali. Xtaqt nispiċċa ħsieb partikolari li huwa it-titlu huwa traduzzjoni tat-titlu oriġinali ta' Claude Lévi-Strauss, l-effikaċja tas-simboli. Sissa jisu ħarisna lejn
il-ritwal kif jaħdem mill-lat ta' structural functionalism jiġifieri so il-mod kif jiżhom l-istruttura fis-soċjetà. Ħarisna wkoll lejn Cremona kieku tiġi iktar post-colonial analysis, jiġifieri qed tħares lejha mill-lat ta' ir-ritwal vis-a-vis mhux biss l-istruttura soċjali manka relazzjonijiet ta' poteri jiġifieri. Hija xi ħaġa wkoll li naraw fin-neo-Marxist analysis. Marx ħafna drabi nassoċjaw biss mal-politika komunista, ma Marx kien ukoll essenzjalment studju soċjali, ġifiri l-idejat tiegħu fuq il-klassijiet soċjali u fuq il-rivoluzzjoni industrijali u l-kapitalizmu kif żviluppa. Fil-fatt ħafna drabi Marx nassoċjaw mal-pajjiżi komunisti tal-Unjoni Sovjetika u ċ-Ċina, ma fil-verità Marx ma kienx qed jikteb fuq dawk imxew l-interpretazzjoni tagħhom ta' Marx. Ma Marx kien qed jikteb fuq l-Ewropa u transizzjoni mill-Ewropa feudali għall-Ewropa tal-rivoluzzjoni industrijali, jiġifieri kien qed jikteb fuq mhux fuq ir-Russja, ma kien qed jikteb fuq pajjiżi bħall-Ġermanja u l-Ingilterra fil-verità dawk kienu l-pajjiżi li hu esperjenza. Livell ieħor ta' kif nistgħu inħarsu lejn ir-ritwal huwa l-aspett psikoloġiku. Il-ġimgħa l-oħra rajna ftit minna permezz tal-indembu dak is-simbolizmu ta' siġra tal-mudi jiġri. Issa fil-każ issa forsi ritwal nistgħu ngħidu ma' ritwal kif jista' jkollu effett. Dawn l-affarijiet kollha tagħna biċċa mitweġiba, l-structural functionalism tagħna it-tweġiba li ritwal jista' jkollu effett għax qed jirrinforza l-istruttura tas-soċjetà. U qed jirrinforza wkoll is-solidarjetà soċjali. U sa ċertu punt qed jirrinforza l-status quo tas-soċjetà, jiġifieri minn banda Durkheim u Marx għandhom ħafna komuni biss qegħdin jaraw għajsu mill-lenti differenti, jiġifieri Marx kien jara li hemm ħafna qawwiet fis-soċjetà fosthom u identifikaw wkoll ir-reliġjon u r-ritwal li b'xi mod jiżommu s-soċjetà fejn hi u kien qed jara b'mod negattiva. Durkheim kien qed jgħid jiġtost l-istess ħaġa ma kien qed jgħid mingħajr is-soċjetà tikkollassa, jiġifieri sa ċertu punt ħarsu lejn l-istess waslu għall-istess konklużjoni ma b'interpretazzjonijiet differenti. Xtaqt nagħti ftit minuti biex ukoll naraw l-aspett ta' dak li jissejjaħ l-istrutturalizmu li huwa l-iskola li primarjament l-esponent tagħha kien Claude Lévi-Strauss li kien antropologu Franċiż. Eħx fittu li nsejt kem kellu zmin meta mit imma mit ta' sabiħa ħafna jidir li l-mija għabizom sew u ħadem ħafna matul ħajtu jiġifieri ħalla wirt patrimonju ta' xogħol. U fosthom dan l-essej qasir jismu The Effectiveness of Symbols li fih jħares lejn ritwal li kien jisir minn tribu partikolari insejt tribu xi sima naf li l-kuna li huma minn Panama, għalkemm il-Panama llum il-ġurnata nassoċjawha ma' affarijiet differenti din hija fuq tribu li huma minn hemm. U ir-ritwal kien intis biex mara li qed issib diffikultajiet li biex twellet kien ritwal li kien meqjus li jajna u fil-fatt ir-ritrat li għawa hija mara minn tribu partikolari. U Lévi-Strauss għażel dar ritwal partikolari għax la kien hemm manipolazzjoni tal-ġisem, la kien hemm pereżempju użu ta' xejjex. Allura prova jaqta' l-elementi fiżiċi kollha li jista' jkun hemm biex
sakritwal li kull ma qed jiġi involut huwa il-kant u s-simboli. U dar ritwal kien li bażikament il-xaman li qed jagħmel jew tagħmel dar ritwal kienu jikantaw għanja twila li tibda billi tirrakkonta il-mod ta' kif ix-xaman wasal hemmhekk, jiġifieri li l-mara kellha l-problemi, fil-verità huwa rakkont tal-istorja. Li insibu anka jiġifieri f'ritwali li kienu jsiru fl-Ewropa, jiġifieri anka fit-Tribunal tal-Inkwiżizzjoni għandna elementi li forsi kienu meqjusin maġiċi, ma kienu ritwali ta' fejqan li ħafna drabi kienu hekk jirrakkontaw storja, pereżempju jien naf jekk ir-ritwal huwa biex xi ħadd jifiq minn hemm ħafna kidbit fuq hekk minn Karmel Kassar fost l-oħrajn, pereżempju, ma jekk ir-ritwal kien biex xi ħadd għandu infezzjoni f'għajnejh. Ir-ritwal fil-verità kien ir-rakkontar ta' storja fejn xi ħadd kellu infezzjoni f'għajnejh iltaqa' mal-Madonna jew ma' Ġesù dan fejja qilu pereżempju. Huma stejjer apokrifi, ġifri mhux stejjer li ħansibuhom f'xi test oriġinali, ma qed jassoċja dak li għaddej minnu l-persuna partikolari ma figura simbolika jew figura meqjusa li għandha l-poter li tfejja. U dar ritwal jibda bl-istess mod, imma mbagħad jikompli billi ix-xaman fl-għanja tiegħu qed jitkellem fuq dal-pajsaġġ kollu ħlejja u spirti, ma fil-verità l-pajsaġġ huwa jirrifletti ħafna l-ġisem tal-mara, jiġifieri fil-verità qiegħed jassoċja il-ġisem fiżiku tal-mara li qed tagħmel dar ritwal ma dan l-aspett simboliku. U l-unika mezz kif jaħdem dan ir-ritwal huwa fil-fatt li permezz tal-qawwa tas-simboli, jiġifieri li hija xi ħaġa interessanti ħafna li u li nistgħu li huwa element ieħor tar-ritwal li flimkien mal-oħrajn jgħinna nagħmlu sens mir-ritwal. Li fir-ritwal dejjem għandek, u nerġgħu nassu għal dak li tkellimna fuq, għandek l-aspett individwali u l-aspett kollettiv. Is-simboli jaħdmu sa ċertu punt għax huma simboli li huma aċċettati xi mod jew ieħor minn grupp. Jekk xi ħadd jiġi simbolizmu li ma jagħmilx sens għalija mhux il-probabilità li mhux ħajkollu l-istess effett fuq idas simbolizmu li għalija huwa familjari, ma apparti minn hekk huwa simbolizmu li b'mod partikolari ħajolqot l-individwu, jiġifieri r-ritwal għandu dak l-element li jista' jaqbad il-lingwaġġ simboliku u jagħmlu relevanti għall-individwu f'sitwazzjoni partikolari. Levi Strauss jgħidilna li dak huwa s-saħħa ta' ritwal hekk u fil-fatt jixebħu mal-psikoanalizi, ġifieri fil-psikoanalizi wkoll qed inħarsu bejn ħafna simbolizmu fil-psikoanalizi. Id-differenza hi li ħafna ġrabi is-simbolizmu huwa individwali dak li ħlom tiena pereżempju, manke hemmhekk hemm ċertu skejjel bħal ta' Jung li jħarsu lejn dawk is-simboli wkoll b'mod kollettiv li jiġifieri jekk jiena u inti noħolmu bl-istess ħaġa ħadd tfisser xi ħaġa differenti għalina ma fl-istess hemm xi ħaġa nkomuni wkoll. Jiġifieri ma dawn kollu din żitta fl-aħħar biex qisu nagħtikom ukoll toma oħra ta' kif nistgħu nanalizzaw ir-ritwal. Ir-ritwal huwa xi ħaġa kumpless u bl-ebda mod ma tajtkom kull mod ta' kif nistgħu nħarsu lejh, ma provajt nagħtikom ftit perspettivi differenti ta' kif nistgħu nifhmu kif ritwal jisir, x'inhu s-sinifikat tiegħu. Mingħajr kif tkellimna l-ewwel, mingħajr ma nirromantiċizzaw ir-ritwali għax hemm ritwali wkoll krudili u oppressivi, jiġifieri anke jekk ma jkunx oppressiv fin-nifsu jista' jkun qed jiġġustifika soċjetà oppressiva. Mhm.
هيكو ما نفس شيء مشي مستقسيت فورسي من نهاتكم ما الالمنتك يوري هفنا من الافريت اللي تكلمنا فوق يدي في دي انت بالا تفلا كنت تفنج المستاتي نمبر وان ام الانفرزيوني تاسس و ام الانفرزيوني وكل لا ديك ديك وديك السبيخ تاخو ام الانفرزيوني وكل تا تفلا اللي ات تعمل شهاجة اللي يتال ادولتي في الفريتا المستاتي من دمش إبا ديك في الفاتية السبيخ تاخو اللي انت كنت تعملها u materializzax dawn kollu, jiġifieri fl-antropoloġija nanalizzawhom dawn l-affarijiet. Ma jfissirx ħafna minnhom jkunu affarijiet li nagħmluhom għax hemm l-element estetiku, hemm l-element ta' użanzi, jiġifieri probabbli inti anke mingħajr ma taf rajt il xi ħadd ieħor jagħmilha. Hemm l-element tal-kreattività, hemm dawn l-elementi kollha li fil-verità għax forsi tiġi misleading li tisimaw li nitkellem u timmaġinaw li l-kulturi poġġu bil-qeda u jgħidu aħna x-ritwali ħanamlu. Fil-verità, ir-ritwali jiżviluppaw b'mod organiku, jiġifieri huma aħna li mbagħad nistgħu nanalizzaw u noħorġu bit-teoriji, imma ħafna minnhom jisiru b'mod kważi nista' ngħidlek inkonxu, jiġifieri grazzi ħafna ta' dak l-eżempju biex ħareġ il-punt. San Julian. Il-gost tagħha, il-gost tas-sempliċità. Ok, grazzi tal-li san dik l-esperjenza. Hemm xi kummenti ieħor jew xi mistoqsija? Mela, dik fil-fatt hemm dibattitu fuq wkoll jiġifieri hemm pereżempju Levi Strauss ikkritikah li hu ħares lejn text. Allura fil-verità qisu sa ċertu punt assuma li huwa effettiv. Madankollu nafu li hemm ħafna affarijiet jiġifieri anka fuq livell ta' saħħa li huma marbutin ukoll ma' aħna kif inħossuna. Jiġifieri tantu hekk li il-mediċina meta qegħdin jippruvaw mediċina ġdida jagħmlu wkoll dak li jissejjaħ il-placebo test, jiġifieri biex jaraw jekk hux vera l-mediċina qed taħdem jew hux sempliċement il-persuna qed tfiq jew tħoss aħjar għax minn għalija li qed tieħu xi ħaġa aħjar, jiġifieri minix qed u jiġifieri mediċina tinstab li hija effettiva jekk hija iktar effettiva minn placebo fil-fatt. Imma dejjem hemm każijiet fejn il-moħħ għandu effett fuq is-saħħa tal-bniedem. Ngħid għalija meta kont żgħir niftakar kien hemm sena fejn ma kontx kontent l-iskola u litteralment kien jitla li d-deni sakemm jgħidu li ħanqbad dar hemmhekk jerġa' jinżel jiġifieri. U jiġifieri kien proċess kompletament mentali, jiġifieri mhux kont nipprova nagħmel xi ħaġa sħuna. Issa is-simbolu huwa eżatt, is-simbolu huwa dak li huwa medjatur bejn il-kollettività bejn dak li l-koll nemnu jew naħsbu fuq ir-realtà. U l-individwalità u dak li aħna qed inħossu, jiġifieri fil-verità anke il-mod kif nikkategorizzaw is-sentimenti jew il-ħsibijiet tagħna ħafna drabi huwa marbut mal-kultura tagħna kif
speċi tal per eżempju da sentiment aħna kif inħossu jew le. U s-simboli dak dik saċertu kont fija l-qawwa tagħhom li huma jaħdmu mingħajr ma nafu għal xiex qed jaħdmu għax huma qegħdin jirrispondu direttament mal-parti inkonxja tagħna. F'dan il-każ tgħidli kif mara seta' titwellet iktar faċilment. L-ewwel nett ħankunu nistgħu ma nafux jiġifieri r-ritwal kienx effettiv jew le, Levi Strauss jgħidilna għal xiex seta' kien effettiv. Ma neskludix li kien effettiv, fis-sens li hemm ħafna proċessi li pereżempju anke sempliċement rilassament fiżiku jista' joħloq differenza. Issa l-użu ta' simboli jistgħu jkunu mezz ta' kif inti tasal għal dak għal dik ir-reazzjoni fiżika, pereżempju. Apparti minn hekk m'hemmx għalfejn tkun xi ħaġa oġġettiva pal fejqan jew pal proċess ta' twelid kif kien tal-każ. Forsi iktar narawha fil-fatt anke fuq l-element psikoloġiku, jiġifieri kif inti s-simboli ħanati eżempju is-simbolizmu li nużaw f'ħafna mill-festi li għandna, jista' jkun hemm elementi li lilna jolqtuna b'mod personali minħabba aħna dak li nkunu għaddejna minnu. Ekku, hemm ċertu element ta' suġġestjoni psikoloġika. Le aħna ħafna iktar komplessi milli nistgħu nagħżlu, jiġifieri għad hemm ħafna wkoll x'niskopru fuqna. Mela le nista' nibatulkom, mhix problema. Okej. Nirringrazzjakom. Grazie ħafna. Recording.